Il-Malta Vision 2050 u l-ewwel konsultazzjoni marbuta magħha tlaqet tajjeb mill-imsieħba soċjali preżenti għall-laqgħa li saret il-ġimgħa. Ma' TVM News dawn esprimew sodisfazzjon għal fatt li ttieħed l-ewwel pass għal viżjoni ta' fejn sejjer il-pajjiż fil-25 sena li ġejjin. Imma li jkollok inti viżjoni ta' 2050 bil-qoddim u kull gvern jintrabat li jagħmelhom dawk il-viżjonijiet hija ħaġa tajba. Narawha b'mod pożittiv ħafna, aħna bħal kwestjoni inna mid-2008 ngħidu li l-pajjiż għandu bżonn a long-term vision u strategic plan. Bħala Kamra tal-Kummerċ inna dal-aħħar snin insistu dwar l-importanza illi pajjiżna jkollu viżjoni ċara u fit-tul. Aħna pożittivi ħafna fuq il-viżjoni 2050, infatti konna mill-ewwel illi konna għadna li għandna bżonn viżjoni. TVM News taqsal lil dawn l-imsieħba soċjali li ma jemmnu li hija l-prijorità li l-aktar trid tiġi indirizzata b'urġenza f'din il-viżjoni. Li nsalvaw is-self-employed u n-negozji żgħar. Ma ninsewx li l-barranin mhux il-ħaddiema biss qed jiġu anke negozjanti hawnhekk. Jekk ħammur pereżempju għal turizmu ta' kwalità, nafu li bċertu il-out issues isiru millu malata. Per eżempju, il-kwistjoni tal-iskart. Ma jistax ikun ikollok xi ħadd qiegħed 5-star hotel jew boutique hotel joħroġ mill-hotel u jsib dak il-borrows hemm barra. Li jekk inżommu il-well-being tas-soċjetà fil-qafas u fil-ħsieb kollu tagħna awtomatikament inkunu qegħdin nindirizzaw diversi issues illi jotjenu għal dak bħalma huwa it-traffiku, bħalma huwa t-tip ta' xogħol, bħalma hija l-edukazzjoni, etc. Waħda mill-prioritajiet li rridu nitfaċċaw huwa it-traffiku u t-tieni ħaġa hija l-inkriż kbir li għandna ta' nies ġejjin minn barra. Il-Malta Vision 2050 issa mnedija pubblikament se tkun mibnija fuq 4 pilastri prinċipali, jiġifieri l-innovazzjoni u t-teknoloġija, sostenibilità, infrastruttura u l-iżvilupp tat-talent. Il-Ministru għall-Ekonomija Silvia Xkembri qal iżda li hemm miri li se jkunu qed jiġu ffissati u jintlaħqu fl-10 snin li ġejjin.